Aktar minn 30 sena ta' ħidma jmexxi il-Malta Aviation Society, il-moħħ wara twaqqif tal-Air Show Internazzjonali ta' Malta. Dan huwa Joe Ciliberti, li tkellem ma' Net News ftit jiem biss wara li ngħata r-rikonoxximent tal-Lifetime Achievement Award waqt il-Mafio Awards, organizzazzjoni li ta' kull sena tippremja lil dawk li b'xi mod jew ieħor ħallew impatt fuq dan is-settur. Lura fl-1993 Joe Ciliberti bl-għajnuna ta' Gvern Nazzjonalista kien waqqaf għall-ewwel darba l-Air Show f'Malta bil-wirja dak iż-żmien tittella f'Marsamxed bejn il-25 u 26 ta' Settembru. Ma' dan l-istazzjon Ciliberti spjega li qatt ma kellu f'moħħu li tali avveniment se jkun daqshekk għall-qalb il-Maltin u l-Awċin anke sena wara oħra. Aħna konna l-unika pajjiż fl-Ewropa li ma kenniex air show. Jiġifieri kont imur meta kont żgħir, kont dejjem konna mmorru air shows l-Ingilterra, l-Amerika, nixtru l-emulaw. Però aħna qatt ma kellna. Imma jien dejjem li għajnejja nara kif jorganizzawha xi jagħmlu x'involvi. U bad niftakar kont mortant il-Ministru dak iż-żmien Dr. Francis Zamiddimek u għatlu bl-air show aċċetta mill-ewwel ċertu entużjażmu, għad naħseb li għandi il-political backup speċi, stajt imur mbagħad fuq Dipartiment dak iż-żmien DCA, Department of Civil Aviation, kellimthom għattilhom li għandi l-okej tal-Ministru u bdejna naħdmu minn hemmhekk. It was a question mark daqs kemm kienet ta' kulħadd jiġifieri, hekk se tirnexxi kif se nagħmluha, però kienet suċċess enormi. Għaliex jiena l-ħsieb tiegħi qatt ma kien li nagħmel air shows il-bqija ta' ħajti. U qal li tali avveniment ġab miegħu numru ta' sfidi u sena wara oħra anke grazzi għall-avanz tal-pajjiż eleb numru ta' li forsi f'dak il-perjodu kien hemm min kien kemm xejn xettiku dwarhom. Aħna minna l-ewwel air show kienet saret fuq Manuel Island u mbagħad morna fuq l-airfield tajjeb fuq l-airport propja. Però il-movimenti kienu jkunu ħafna inqas ta' ajruplani ċivili, kommerċjali. Xorta kienet xi ħaġa kbira li inti tipprova tlaqqa air show għax l-antana dejjem kien bħala organizzaturi li nippruvaw naffettwaw l-inqas possibbli l-operat. Joe Ciliberti huwa persuna li għandu għal-qalbu l-fotografija tal-avjazzjoni u għaldaqstant huwa wassal parir għal dawk kollha li s-sena d-dieħla se jkunu jattendu għall-air show, partikolarment minn fejn għandhom jiġbdu ir-ritratti għall-ifjen riżultat. L-ewwel net importanti li tiġu l-airport, għax l-airport huwa l-aħjar post li tista' ddur u titkellem mal-pilots u kollox. Però waqt li qed issir l-air display allura ħafna drabi ssir fuq San Pawl il-baħar, il-post għall-fotografu propja jkun aħjar in-naħa l-oħra, l-naħa ta' Selmuni ġifieri, għax ix-xemx tkun tibda taqleb iktar ma jgħaddi l-ħin, iktar tkun tajb, allura jkollok ix-xemx warajk u r-ritratti jħorġu aħjar. Iżda f'karriera twila f'dan il-qasam ta' aktar minn 30 sena ma setgħux jonqsu xi inċidenti ħelwin fost oħrajn wieħed illi potenzjalment kien se jwassal għal inċident diplomatiku mal-Libja waqt air show partikolari fejn wara żmien twil jipprova jġibu mal-wirja aeronautika inqalgħu l-intoppi. Itnej kulħadd ħajitlaq u da jitfaċċaw 5-6 Libjani mal-gate, mhux mal-gate tal-airport, mal-gate tal-air show, illi dik ma tkunx miftuħa għall-pubbliku. U pretendew li jidħlu. Jidħlu ma tistax tidħol. Għalu li inti l-organizzatur kif tista' ma tdaħħalniex. L-airport mhux tiegħek għedhom illum, mhuwiex pubbliku. U daw bdew ġejjin u għala diplomatic incident u hekk u jien ma kosta nagħmel. Stajjeb li tiċċep l-MFA tagħna ġifieri, il-Foreign Office tagħna u l-LAFSEC dak iż-żmien, security ġifieri fl-aħħar daħħalnihom. Għatlu tista' tgħidli għalfejn li tidħol bis-saħħa għalli għax għandi erba' gadgets bil-Kanarini, għallu rrid nibgħathom mal-pilot fuq il-daħ. Allura diplomatic incident, għatlu stajt tajt il-gadgets ħassab bil-Kanarini u konna għaddihom. Għalli le għalli jien irid ipoġġihom fuq il-helikopter, għatlu orrajt mela. Joe Ciliberti ringrazzja lil Mafio tar-rikonoxximent li tawħu stqarr il qatt ma stenna xi ħaġa bħal din, tantu hekk illi għal din l-edizzjoni huwa stess kien innomina lil ħaddieħor.